也唱到会有差，也唱到会有差，也唱到会有差，也唱有差。Jekk ma tobdix ma tmurx training illum, jekk ma tagħmilx il-homework ma tilabx futbol fil-break, jekk ma tiżbarazzax kamartek ma nħallikx toħroġ bir-rota. Irridu nammettu li kull ġenitur jew saħansitra anke għall-liema ikunu mweblin biex jgħaddu dawn it-tip ta' kummenti fil-konfront ta' uliedhom jew l-istudenti. Ħafna drabi l-isport narawh bħala ħela ta' ħin, xi ħaġa li mhux bżonn juża, jew anzi xi ħaġa li ttelfek mill-istudju. Iżda dan qatt m'għandu jseħħ, għandna nikkunsidraw l-isport bħala xi ħaġa importanti f'ħajjitna għal kulħadd, għat-tfal, iż-żgħażagħ, l-irġiel, in-nisa u anke l-anzjani. Kull min għandu s-saxħa li għamel xi tip ta' eżerċizzju għandu jagħmlu imqar ftit minuti kuljum. Iżda nuqqas ta' sport mhux biss tiġi b'ħxuna, iżda anke martu nuqqas ta' entużjażmu fil-ħajja u x-xogħol. You can be so after, you can aim further, yes, you can reach higher than before, you can be stronger. U propju biex aktar tfal jibdew jippratikaw xi sport feta żgħira, il-gvern qed jinvesti ħafna flus f'kumplessi ġodda, iżda anke f'programmi interessanti li jattiraw tfal żgħar. Iżda mhux biss, il-programmi tal-gvern jorqtu l-gosti ta' kulħadd. Fl-aħħar jiem kien inawgurat l-aħħar investiment kbir f'dan ix-xenarju, il-kumpless sportiv ta' Halkirkop, investiment ta' aktar minn 3 miljun euro u nofs mill-gvern. Kumpless li hu mibni bis-suit il-Kulleġġ San Benedittu. Minn dan il-post f'Settembru li ġej se tibda titħaddem l-Iskola Nazzjonali tal-Isport. Hija direzzjoni li l-viżjoni tagħha twildet numru ta' snin ilu. Aħna rridu li f'Malta u f'Għawdex ikonna ċentri u kumplessi sportivi li jkunu primarjament għad-dispożizzjoni tat-tfal tagħna fl-iskejjel tagħna, jinfetħu bħala attività anki għall-isportivi tagħna u jkunu wkoll ċentru għall-komunità, jiġifieri li f'kull reġjun, f'kull raħal. Il-faċilitajiet jintużaw ukoll mill-komunità ta' dik il-lokalità. L-istrateġija hi biex l-itfal tagħna nagħtuhom l-aqwa u l-aħjar mhux biss fl-iskejjel pubbliċi tagħna, imma l-aqwa u l-aħjar fil-taħriġ sportiv għal saħħithom imma anke għall-formazzjoni tal-karattru tagħhom. Aħna nemmnu li l-isport kollu kemm hu fid-disċiplini kollha jifforma l-karattru. Dak hija ħaġa tajba l-pajjiżna, investiment ta' miljuni, però huwa investiment li l-pajjiżna jagħtih riżultat mhux illum biss imma fis-snin li ġejjin. Dan il-kumplessu mibni fuq medda ta' art ta' kważi 2000 metru kwadru. Post li fih it-tfal Maltin, il-futur tal-isport Malti, il-ġenituri ta' għada jistaw jitħarġu biex fi snin li ġejn isiru atleti professjonali u jġibu s-suċċess lejn pajjiżna. Iżda mhux biss, forsi minn qed jarana jgħid jien ma rridx insir atleta professjonali, irrid biss li nkun f'saħħti. Iva, dan il-kumpless jgħotta lik ukoll. Biss kull filgħodu aktar minn 300 persuna jattendu għal Walking and Jogging Club. Jibdew il-ġurnata bil-pożittiv, daqsxejn eżerċizzju li bih iħossuhom aħjar matul il-ġurnata. Xi ħaġa innovattiva li f'pajjiżna tinsab biss f'dan il-kumpless hija s-simulator tal-isparar. Dwar dan is-simulator tkellimna fost l-oħrajn maċ-champion tad-dinja fl-isparar William Ketkuti. Dan is-simulator ħajjin ħafna l-isports tagħna tal-isparar. Billi tfal żgħar peta żgħira x'aħna tista' tibda tispara bis-center kellek 14-il sena. Issa fuq dan is-simulator jistgħu jibdew taħt l-14-il sena jistgħu jibdew ngħidu hekk minn meta sekunu jistgħu jifilħu dak is-center, dak center ħafif. U jien nemmen li iktar ma jibdew żgħar it-tfal iżjed ovvjament ħajaqbdu l-linja tal-isports ħanajdu għak tal-isparar. Dana sakemm kellhom 14-il sena jew ikunu qabdu linja ta' sports ieħor jew jiġifieri daħajn ħafna biex iż-żgħażagħ it-tfal jibdew jipprattikaw fuq dan is-simulator. U qiegħed ħanajdu hekk kważi tista' tgħid kważi ta' veru, kważi qed tispara veru. Jiġifieri tajjeb ħafna li għamlu dan l-ewwel xi ħaġa l-isparar. Jiena l-ewwel darba li ġejt hawnhekk, ovvjament impressjoni tajba ħafna, kumpless modern u ġdid,
u għalina t-teraturi ovvjamenti għaxi ħaġa ġdida għax għandna simulatur tal-isparar fejn ħanipprovaw nintroduċu l-studenti tagħna Maltin nintroduċu l-isport tagħna. Palma nafu l-isparar huwa wieħed mill-iktar sports li qed niksbu suċċessi għal Malta. Allura hija inizjattiva tajba ħafna fejn ġi investit ħafna flus biex nżidu l-popolarità tal-isport tagħna fit-tfal u l-istudenti. Dal-kumpless huwa xi ħaġa tajba ħafna l-futur u speċjalment issa rigward shooting ġibna ta' simulator biex iħajjar iżjed żgħażagħ għalmenu biex jaraw l-isport sal-isparar fi ċir rikjedi biex jaqbdu l-linja tal-isparar u nispera u nħaġġeġ il-daw iż-żgħażagħ biex jiġu iżjed ma jiġu iżjed aħjar. Nathan li xwireb li ta' 15-il sena fl-aħħar xhura baħ il-Malta Grand Prix spjega kif dan is-simulator mistenni jwassal biex aktar żgħażagħ jagħmlu bħalu u jitħajru jibdew jippratikaw l-isparar ta' età żgħira. Is-simulator huwa tajjeb ħafna għax l-isparar tagħna huwa nieqes mit-tfal żgħar u kif kull sports huwa tajjeb meta jkun hemm tifel żgħir. L-isparar tagħna m'hemmx, allura dan is-simulator taf jibda joġob aktar it-tfal żgħar, is-center ma fih recall għax ħafna nies jibżgħu mir-recall, pereżempju ġenituri ta' tfal jgħidek uwaġġa forsi jew xi ħaġa. Imma dan il-simulator jiġek qed issuq ajruplan, imma minn flok qed issuq flyer qed issuq fil-kamra. It-tendenza hi li ħafna nies jaħsbu li l-isport tibiet lill-istudenti mill-istudju, jew l-iskola jew l-isport. Iżda dan mhux minnu, anzi. Ħafna drabi dawk l-istudenti li jippratikaw xi sport ikunu kapaċi jġibu l-istess marki fl-iskola, daqs jew ġieli aħjar minn oħrajn li ma jagħmlux sports. Dan għaliex dawn it-tfal ikunu rawmu fihom sens kbir ta' disċiplina, rispett, ikunu jafu jqasmu l-ħin tagħhom u fuq kollox ikunu jafu jaħdmu f'tim. Badminton, basketball, swim u hurdles. Naħt nimxi fuq is-affarijiet. Football, basketball, ħafna affarijiet oħra. Qed nagħmlu hemm xattikum il-keċer u rridu naħarbu minnu. Ħar basketball u ġiri. Wieħed mill-isports li jitlob taħriġ intensiv u dak tal-atletika. Forsi ħafna tfal jaqtaw qalbhom minn dan l-isport. Newsroom tkellem ma' żewġ atleti dwar kif dan il-kumpless jista' jgħin aktar tfal jinteressaw irwieħhom fl-isport. Aħna kull darba naraw kumplessi bħal dawn, ovvjament nieħdu pjaċir ħafna. Issa biex tiegħu dal-kumpless li huwa kumpless mamar biex titrejnja. Kultant aħna donna inkunu l-bot minn ċertu kumplessi għax narawhom tant kbar, donnhom dawn arena tal-kompetizzjoni, ma fil-fatt l-atleti l-ewwel ħaġa li jagħmlu biex jimmeljoraw ruħhom huwa li jitrejnjaw u naturalment kumpless bħal dan li huwa donnu attrezzat biex iktar tasal għall-performances aħjar biex titrejnja, donnu iresqek iktar leħ. U ma jbeżżakx ngħidu aħna minn dawk l-istadji l-kbar li kultant ngħidu l-laħwa hawnhekk aħna ħan nitrejnjaw. Allura eħe, naturalment huwa kumplessa bih ħafna, fih ħafna faċilitajiet u naħseb iktar ma jkollna minnhom mxerdin viċin il-komunitajiet tan-nies fejn verament in-nies tal-lokal u n-nies taż-żona jistgħu ħossuhom komdu jmorru fihom. Naħseb dan huwa din hija triq il-qudiem. U nużaw naturalment il-faċilitajiet l-oħra li għandna l-kbar, ngħidulhom aħna dawk l-istadji l-kbar, biex ovvjament fihom ikollna l-kompetizzjonijiet imbagħad. U ġifieri nkun qed nifirdu ftit dak li huwa element ta' training u dak li huwa element li nersqu aktar lejn il-komunità minn dak li huwa element kompetittiv li naturalment joħroġ minnu, ġifieri ma jkomandekx wieħed mingħajr ieħor. Qed narahom opportunità kbira ovvjament għat-tfal għax billi issib trek ovvjament fejn skola naqra diffiċli u ovvjament di ħatejn ħafna il-daw l-istudenti speċjalment wara l-istudju tagħhom u jistgħu jitħarġu ovvjament wara li jispiċċaw mill-iskola. Bħala facilities efemni, trek meta jkollek trek bit-tard ovvjament tkun l-aqwa ħaġa għall-atletika. Li personalment jien forsi minn hawn qoddim nibda nitħajjel li nagħti ċertu coaching għal daw l-istudenti u għal daw it-talanti żgħar fil-qasam tal-atletika.
Dan il-kumpress sportiv ġie deskritt bħala bennina għal daw kollha li jixtiequ jipprattikaw l-isports. Iżda mhux biss, il-gvern qed jistieden il kulħadd biex jagħmel użu minn dan il-kumpress sportiv. U din l-istedina tidher li diġà bdiet tintlaqa' mhux ħażin. Fil-fatt waqt l-Open Day li ġiet organizzata nhar is-Sibt li għadda, kienu bosta dawk li żaru dan il-kumpress. Mhux biss biex jaraw il-bini u l-apparat, iżda biex huma stess jipprattikaw xi sport partikolari. U forsi fejn taf tant joġobhom li jibdew jipprattikaw b'mod regolari. Post sabiħ ħafna kbir aw fejn tilab u jħajrek anke jekk ma tkunx għadek bdejt għamini kollok xi sport partikolari biex tilab. Attrezzat ħafna jiena rrid niġi mill-mejlieħa biex inġib it-tifel għall-ġudo, però it's really worth it għax vera attrezzat. It-tfal vera għandhom ħafna sports available biex jitrenjaw hawnhekk. It-tfal jiġi kuntent ħafna. Vera sabiħ għaw fejn it-tfal jinġabru, jilagħbu u ma tistax tgergeru. Għat-tfal u għall-kbar ukoll. Fimni tagħna konna din nosu nuqqas ta' kumpless bħal dan, ġej naħseb li għan nista' danna ħadd, danna tisfel jgħin ħafna. Proġett bħal dan. U l-ħidma tal-gvern fil-qasam sportiv mhux se tieqaf ma' dan il-kumpless. Fil-fatt diġà tresqet applikazzjoni quddiem il-mepa għal bini ta' kumpless sportiv ieħor. Din id-darba f'parti oħra ta' Malta, bis-swit il-Kulleġġ San Injazzju f'tal-Ħandaq. Din is-sena wkoll se jinfetħu 4 outdoor fitness centers oħra wara s-suċċess li ġab miegħu l-outdoor gym f'Taqali li ta' kuljum 20 ta' Maltin imorru jagħmlu ftit eżerċizzju fl-arja friska. Hija ġurnata importanti għall-isport Malti, kumpless ġdid li jkompli jkabbar nista' ngħidu ġojjel ġdid fil-kamp sportiv li ħa jindrizza l-piramida sieħa sportiva. Sew l-atleti ta' livell internazzjonali li kapaċi jew hekk jitħarġu sabiex ikomplu jtejbu il-perzezzjoni tagħhom, imma aktar minn hekk ukoll enfasi fuq it-tfal li huma l-futur tal-isport Malti, l-futur tal-kollox tas-soċjetà Maltija, għaliex hawnhekk jistgħu jagħmlu użu minn tal-kumpress, kumpress kbir li fih iktar minn 1900 metru kwadru ta' spazji, swala kbira, swali oħra inkluż ukoll apparat innovattiv li huwa shooting simulator, dan kollu taqdu miegħu it-track tal-atletika, il-ground tal-futbol u l-fitness center nisna ngħidu kumpless sportiv sħiħ li ħajkompli sabiex l-isport ikompli jiżviluppa f'pajjiżna. Sumerċija hija bniedma sportiva, tippratika l-isport b'mod regolari, iżda taħdem ukoll biex tbiegħet l-użu ta' droga mill-isportivi. Tagħti dan il-parir lilkom kollha li qed issegwu. Il-kumpress huwa eċċellenti. Importanti wkoll illi t-tfal japprezzaw x'għandhom qabel forsi qed insemmi 40 sen ilu kan nilagħbu fit-triq. Illum għandhom fejn jilagħbu, għandhom biex iżommu ruhom attivi. Importanti wkoll illi mill-qatt ta' ġenituri ma jagħmlux dik in-nota biex it-tfal ma jagħmlux l-isport l-iskola, għax it-tfal għandhom bżonn mhux l-investiment tal-gvern biss, imma anke l-appoġġ min-naħa tad-dar ukoll. Dream.